Il-Partit Nazzjonalista jawgura kull suċċess lil madwar 60,000 student u studenta li qed jirritornaw lura l-iskola l sena skolastika ġdida, fl-istess waqt li ringrazzja lil għalliema li ta' kuljum jagħmlu ħilithom kollha sabiex jagħtu l-aqwa edukazzjoni lil uliedna. Formazzjoni tajba għall uliedna hija ċevetta tas-suċċess għalihom u għal pajjiżna. Segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u l-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-edukazzjoni Clyde Puli qal fi stqarrija li iżda ma jistax ma jirrimarkax kif il-Gvern mhux jippjana tajjeb u mhux jilħaq il-miri tiegħu stess fis-settur edukattiv. Il-Gvern falla fil-miri tiegħu li jibni skola ġdida kull sena fl-implementazzjoni ta' sistema ta' trasport b'xejn għall-istudenti kollha, fil-proviżjoni ta' apparat bħal laboratorji, fl-iskejjel f'ammont ta' għalliema biżżejjed biex jaqdu tajjeb il-bżonnijiet ta' kulħadd, fil-problemi li qed jaffaċċjaw l-għalliema tal-Malti u l-matematika li spiċċaw b'workload kbir u fir-riżultati tas-sekk u l-mezzek tal-istudenti kollha. Fl-istess waqt, il-Gvern qed ikompli jiddemotiva lil għalliema b'nuqqas ta' kundizzjonijiet tajbin, nuqqas ta' sikurtà fl-iskejjel u biżżieda fil-burokrazija anke biex jagħmel fotokopji ta' materjal meħtieġ għat-tagħlim. Il-Gvern ma jistax jibqa' jwaħħal f'ħadd ieħor għan-nuqqasijiet tiegħu, iżda jista' biss iwaħħal fih innifsu fin-nuqqas ta' pjanar tajjeb u fit-tnikkir tiegħu fl-implementazzjoni edukattiva.